Il-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mill-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli, żar l-Elysium Habitat Restoration Hub f'Għajntu Fiha fejn ra mill-qrib il-ħidma minn Ambjent Malta favur it-tisħiħ tal-biodiversità u l-ambjenti naturali ta' pajjiżna. Matul iż-żjara l-Prim Ministru u l-Ministru Dalli iddawru mal-post inkluż is-Serer fejn jitkabru jiġu ndokrati s-siġar, arbuxelli u pjanti indiġeni Maltin qabel jiġu trasferiti biex eventwalment jitħawlu madwar Malta u Kemuna. Il-Prim Ministru wkoll tkellem u rringrazzja lil 20 ħaddiem ta' Ambjent Malta li operaw fil-ħabb dwar l-inizjattivi li qed jitwettqu biex jiġu riabilitati l-pajsaġġi naturali u titjib il-kwalità tal-ambjent naturali ta' pajjiżna f'diversi siti. L-Elysium Habitat Restoration Hub il-ħidma tvarja minn tħawil ta' siġar u veġitazzjoni indiġena jew mediterranja adattata għal klima lokali, għar-restawr ta' ambjent degradat u l-manutenzjoni kontinwa ta' diversi siti. Dan ix-xogħol jgħin biex tissaħħaħ ir-reżiljenza ekoloġika ta' pajjiżna u jinħolqu spazji ħodor li jistgħu jitgawdew mill-familji u l-ġenerazzjonijiet tal-futur. Minn barra hekk il-post għandu wkoll funzjoni edukattiva fejn il-viżitaturi inkluż tfal jitalmu aktar dwar in-natura, l-biodiversità u l-importanza li nħarsu l-ambjent ta' madwarna.